Għall-ewwel darba fuq skala nazzjonali, il-Blue Lagoon ġiet replikata f'mudell virtwali. Din l-inizjattiva teknoloġika tieħdet bħala parti mill-pjan ta' restorazzjoni u t-turizmu dwar iż-żona biex bekk il-Blue Lagoon jista' jiġi studjat millimetru b'millimetru. L-Awtorità Maltija għat-Turizmu ħatret lil Mizzi Studio biex b'dan il-modell tkun tista' tirrestawra, ittejjeb, tipproteġi u tippreserva l-ekosistema tal-Blue Lagoon. Bl-isem ta' Digital Twin, l-inizjattiva saret kollaborazzjoni mad Dipartiment tal-Forensika fiħdan l-Università ta' Malta. Din l-inizjattiva hija mibnija fuq aktar minn 4500 ritratt permezz ta' drone filmati ta' aktar minn 30 sija u aktar minn 2 biljun punti ta' data. Intqal li din l-inizjattiva servi ta' għodda aċċessibbli u aktar sempliċi għal kull persuna involuta fl-ippjanar. Id-direttur ta' Mizzi Studio u l-arkitett tal-proġett Jonathan Mizzi rimarka li Digital Twin sejjin biex jispjega l-impatti ekoloġiċi u viżwali b'mod li qatt ma kien possibbli qabel. Għalli destinazzjonijiet madwar id-dinja qed jiffaċċjaw sfidi kawża ta' żieda fit-turiżmu u tibdil ambjentali. Madankollu jemmen li bippjanar u attenzjoni jistgħu jinstabu soluzzjonijiet. Fi kliem il-Ministru għat-Turiżmu Ian Borg qal li dan huwa eżempju ċar ta' kif it-teknoloġija tista' tfejjaq u mhux tagħmel ħsara lin-natura. Tem li Malta tista' tkun ta' xempju għal pajjiżi li qed jaffaċċjaw pressjonijiet simili.